speċjali għal-lokalità tal-Mellieħa e kif din is-sena qed jiċċelebraw żewġ anniversarji, 300 sena minn meta nbena l-ark li jagħti għall-bitħa tas-Santwarju tal-Madonna u 120 sena mill-inkoronazzjoni tal-Madonna tal-Mellieħa. Bħalissa l-għaqda korali u orkestrali Marja Bambina tinsab għaddejja bi preparazzjonijiet biex jiċċelebraw dan il-jum b'kunċert li se jkun qed jittella l-ġimgħa. Il-President tal-għaqda Joseph De Bono kellimna dwar il-preparazzjonijiet li saru. Il-mużika importanti bħala kor orkestra Marja Bambina, il-kostumi, ġifieri l-għaqda għandha ħafna kostumi u hekk l-atturi niformaw flimkien biex joħroġna l-programm. Kull epoka nibdew mir-Romani nibqgħu għaddejn sal-preżent. Il-preparazzjonijiet għal dan l-avveniment ħadu diversi ġimgħat u wieħed minn dawk li kellu l-rwol prinċipali huwa David Muscat li kiteb l-iskript. Xogħol ta' riċerka dwar l-istorja kemm tas-Santwarju kif ukoll tal-Mellieħa. Mbagħad kien hemm l-għażla tal-nies li qegħdin jirrextaw karattri differenti kemm mill-istorja tas-Santwarju kif ukoll minn tal-Mellieħa. Ġifieri jiena għaddejjin xi 6 xhur biex nippreparaw. Naturalment il-Sur Master l-Orkestra rridu jagħmlu ħafna provi tal-biċċiet mużikali, u mbagħad naturalment issa risqilna l-aħħar nlaqgħu kollox flimkien. F'dawn l-aħħar jiem is-Sur Mast Michael Bonanno ħadem bla waqfien flimkien mal-bandisti biex itellgħu kunċert mill-isbaħ. Ħassejna li tkun idea tajba li naqdu dawn iż-żewġ anniversarji u norganizzaw attività waħda illi peress li waħda hija relatata mal-oħra norganizzawha f'attività fi programm mużiku letterarju li se jkun organizzat nhar il-ġimgħa fit-8 ta' filgħaxija. Lura fl-1719 il-Mellieħa kienet affettwata minn nuqqas ta' xita u bekk kien sar pellegrinaġġ bħala wegħda. Jingħad li wara dan il-pellegrinaġġ bdiet nieżla x-xita u bħala ringrazzjament inbena l-ark. Min-naħa l-oħra l-inkoronazzjoni tal-Madonna tal-Mellieħa għandha marbuta magħha leġġenda li tgħid li meta San Pawl wasal Malta ma' San Luqa dan tal-aħħar pittel il-kwadru tal-Madonna tal-Mellieħa.